Semmejnija aktar kmini, l-avvenimenti kolla intlaqtu naturalment mill-pandemija, però xorta huwa possibbli li wieħed jagħmel staġun teatrali. U possibilment f'dak li huwa l-iktar staġun teatrali stramp u diffiċli f'ċirkostanzi anomali wkoll li wieħed jista' jimmaġina l-Spazju Kreattiv għadhom kemm offrowna programm li fih xejn inqas minn 400 avveniment. Magħna llum Daniel Azzopardi, direttur artistiku ta' Spazju Kreattiv u ser nitkellmu miegħu Minaw u ftat tal-ħin ieħor però qabel ħanaraw daqsxejn dan il-filmat. Spazju kreattiv il-qalba tal-kreattività. Daniel, statement li huwa b'saħħtu u fl-istess ħin jagħti indikazzjoni ta' x'tagħmlu intom. Iva, fil-fatt, meta ovvjament ġej maħtur direttur artistiku dan l-aħħar, il-ħsieb kien dejjem spazju kreattiv, x'rim meta servi fuq skala nazzjonali u ċentru nazzjonali l-kreattività, allura ħassejt u anka f'konverzazzjonijiet li kelli mhux biss mal-istaff imma ma' msieħba li naħdmu magħhom li dandu jservi ta' ċentru ta' hub fejn l-artisti u l-komunitajiet jistgħu jintaqgħu u jgħixu l-kreattività ta' kuljum. Direttur artistiku fi żmien qiebis. Kemm xejn, kemm xejn. Iva, huwa mhux ħanaħbil fatt għas-setturi kollha għal kulħadd mhux żmien faċli. Għas-settur kreattiv huwa diffiċli ħafna wkoll għax ta' kuljum insibu wiċċna ma' problemi minn artisti li sfortunatament minħabba restrizzjonijiet jew ovvjament il-pandemija in ġenerali ma jistgħux jagħmlu b'mod regolari l-prassi tagħhom. Imma iva kien diffiċli għalina wkoll imma użajn ukoll bħall-opportunità. Jiġifieri ħadna pass lura meta kolla l-kol konna maluqin iktar ġewwa fil-lockdown ukoll u għadna x-potenzjalment nistgħu nirranġaw mill-affarijiet li konna nagħmlu qabel. U waħda mill-affarijiet ewlenin li għamilna hija li l-preżenza digitali tagħna, ġifi fuq social media, anka fuq is-sit elettroniku tagħna, biddilnieh sabiex il-programm tagħna li semmejt inti mhux biss iva ħajkun hemm element fiżiku ovvjament fil-Kavalleri ta' San Ġagbu primarjament manka f'reġuni differenti f'Malta, imma hemm komponenti b'saħħithom tal-programm li huma wkoll preżenti online. Jiġifieri in-nies li anka fil-passat potenzjalment ma tantx kellhom interess jgħidu ta' spazju kreattiv dal-arti x'iet jagħmlu hemm. Mhux jistgħu jitlu fuq sit elettroniku, jistgħu jiċċekkjaw fuq siti soċjali u jesperjenzaw. Meta semmi avveniment għax titkellem isek organizzajt playout ngħid, nitkellmu fuq 400 avveniment. Mhux waħdi, ovvjament għandi tim miegħi, ġbiegħu hawnhekk nirringrazzjahom ħafna tax-xogħol tagħhom. Iva, ovvjament aħna meta nitkellmu l-kreattività, kif taf kreattività hemm ħafna affarijiet. Aħna waħda mill-ftit organizzazzjonijiet hekk mhux l-unika li norganizzaw għal kull tip ta' arti. Jiġifieri m'għandniex l-arti tradizzjonali biex niftehmu teatru, sfin, mużika, film, mhux biss, imma wkoll nimirħu f'bnadi oħra differenti. Jiġifieri
anka naħdmu ma' setturi li mhux normalment potenzjalment jiġu jinħasbu li għandhom x'jaqsmu mal-arti, pereżempju, l-inġenerija, l-arkitettura, anka software development. Daw kollha elementi li hemm element b'saħħtu ta' kreattività li aħna nitlu magħhom nikkollaboraw ma'. Jiena ikolli nistqarmi jekk Daniel jiena mill-żmien f'ħajti fejn kont involut ħafna fit-teatru, kont insegwi ħafna u kont mogost imur. Mbagħad qtajt issa bis-saħħa tal-Ramona tal-partner tiegħi irġajna skoprina din id-dinja ġifieri. Mill-ewwel speċjalment is-sena dit indunajt kemm hawn iktar talent mort place ġo postijiet mhux daqshekk tradizzjonali, nafx binjiet il-belt, pjazzet kont qed insemmu meta kont qed nitkellmu qabel ma bdejna dak li seħħ Bormla. Il-kreattività naħseb hawn ħafna nies li lesti li joffruha. Naħseb hawn ukoll iktar acceptance ta' xi ħaġa li tmur il-barra mit-teatru forsi jon kellha b'xi idea innovattiva. Però naħseb li l-iktar ħaġa importanti li hawn fejn wieħed jimraħ. Anka daw l-events minnhom minfushom. Tieħu gost tara jiena rajt partijiet mill-programm, tieħu gost tara nies ġodda imħalta ma' nies daqsxejn iktar esperjenza, timijiet kruż kompletament ġodda ma' nies li għandhom daqsxejn iktar x'joffru. Jien dik importanti fil-fatt. Spazju Kreattiv għandu jiffaċilita dik il-konverzazzjoni dan din il-kollaborazzjoni li qed issemmien, jiġifieri kif għattajja aħna ovvjament noffru pjattaforma għall-artisti li huma iktar stabiliti li għandhom prodott b'saħħtu x'joffru, ovvjament dak huwa spazju hemmhekk fejn nistgħu nofruh, imma mhux biss, jiġifieri aħna għandna rimet ukoll li nagħtu l-opportunitajiet lin-nies li għandhom interess. Ġimiex najlek biss dawk in-nies li tħarsu jkollhom karriera fis-settur kreattiv, imma nies li għandhom interess jinvolvu ruhom f'workshops, f'attivitajiet kreattivi, li jiġu hemmhekk li anka jikkuntattjawna b'nadi oħra ovvjament fuq is-sit elettroniku tagħna u jinvolvu ruhom f'attivitajiet li konna aħna tajjeb li ngħid, jiġifieri nsemmejt il-programm aħna biex nagħti idea, average konna 4 sa 5 attivitajiet fil-ġimgħa. Mill-inqas, ġifieri l-attività għaddejja l-ħin kollu, mit-tlieta, aħna niftħu mit-tlieta sal-ħadd. Imma ovvjament it-tnejn inkunu t-narmaw u nipprovaraw l-affarijiet. Ġifieri għalhekk l-idea hija li anke kif tirfes ġol l-ispazju, inti ħajkollok idea stampa ċarta xi tiġri fil-pajjiż fuq il-livell kreattiv. Ejn nidħlu f'xi ħaġa partikolari, dik l-installazzjoni vera differenti ovvjament bħal kull artisti ieħor kellek ukoll saret apposta biex jitfakkar l-20 anniversarju. Kif tista' l-20 sena anniversarju, kif tista' tiddiskrivilna bil-kliem? Iva, fil-fatt proġett XX huwa proġett ikkummissjonat ta' Pier Portelli u kellimna l-Pier Portelli għax lura fis-sena 2000, ġifieri meta fetaħ Spazju Kreattiv. Pier kien wieħed mill-artisti li jeseb ix-xogħol tiegħu dakinhar. U matul is-snin, matul dawn l-aħħar 20 sena kellu relazzjoni ma' l-organizzazzjoni u għamel numru ta' xogħlijiet. Allura kien naturali għalina li nkellmu lilu. U l-proġett li ħoloq u interessanti ħafna fil-fatt anke n-nies li ma ġewx jistgħu anke jitlu fis-sit elettroniku jaraw online da jgħixu hemm virtual tour għalih. Ovvjament tgħixu tajjeb jekk tiġi fil-Kavalletta San Ġagbu. Għandu 3 fażijiet fih. Għandu l-passat, ġi l-passat tal-binja. L-binja, il-Kavalletta San Ġagbu, kif ħafna nies jafu bniet fi żmien il-Kavalleri imma diet ħafna għanijiet oħra, ġifieri kienet reservwaj tal-ilma għall-Belt Valletta. Intużat mill-Ingliżi waqt it-tieni gwerra dinjija. Eġi ovvjament l-ewwel fażi hemmhekk Pier ħoloq daw il-manikin tal-ħadid kbar b'informazzjoni differenti fuq il-passat tal-binja sakemm ukoll kienet stamperija tal-gvern u mbagħad fis-sena 2000 inbidlet fil dan iċ-ċentru għall-kreattività li nafu llum il-ġurnata. Il-programm jinkludu wkoll Żigu Żajk, staġun teatrali ddedikat għat-tfal. Xi produzzjonijiet hemm? Iva, fil-fatt kuntent ngħid il-bieraħ ukoll ġie mniedi il-festival ta' Żigu Żajk, anka ovvjament fuq pjattaforma diġitali minħabba ċirkostanzi, imma s-sena l-oħra għamilna għażla ċara li ma jkunx biss festival f'Novembru ta' xahar tiegħem, imma hemm bżonn li jkun hemm staġun sħiħ ta' attivitajiet kull xahar li jaħdem għat-tfal iż-żgħażagħ għall-familji tagħhom u anke l-iskejjel. U li t-niprezentaw dan l-istaġun. Ovvjament ħanibdew minn Diċembru biex naraw ukoll
il-situazzjoni tal-pandemija xini, hija li nagħtu attivitajiet differenti matul ix-xahar kollu biex ġenerazzjoni ġodda. Din hemm hemm ħafna fiha ovvjament għax inkont qabel involut ukoll direttament f'żigu Xejk iktar bħala festival. Jekk ma nrawmux l-udjenzi ta' għada, aħna mhux ħanqgħu relevanti. Jiġifieri aħna għalina huwa essenzjali li nrawmu tfal fl-arti, fil-kreattività, mhix biex isiru atturi jew biex isiru xi artisti, imma biex jifhmu li biex ikollhom ħajja aħjar fl-aħħar mill-aħħar, tajjeb li jkollhom għarfien aħjar tal-arti u anke l-ħsieb bla ma trid anke studji u ru l-kreattività ħatejn fil-ħsieb tagħhom u l-mod kif jgħixu. Punt importanti għadek kem semmejt u hija kif anka semmejna aktar qabel l-opportunità. Il-ġimgħa li tkellna mistieden hawnhekk il-Herman Bonaċi u bdejn nitkellmu fuq il-karriera tiegħu. U waqt li konna nitkellmu bdejn indunaw li n-nies illi sa 15 sena ilu kienu jishom nies fixture fit-teatru lokali, kważi kollha bdew miċ-ċentri taż-żgħażagħ. Meta kon inti iżar minn jiena il-ħaqthom iċ-ċentri taż-żgħażagħ. Niftakar minn Però kien pass importanti għax dak kien hemm il-mument jew xi il-plej tal-miliet jew tivvinta waħda l-Easter jew xi pageant. B'xi mod jew ieħor dak il-persuna li normalment kien joqgħod idur jaqgħod fitriq bir-rota kien jispiċċa f'xi plej. U kien vera mod eċċezzjonali ta' kif in-nies jiltaqgħu mat-teatru, mad-dinja tat-teatru. Però f'daqqa waħda daw bdew jonqsu. Sakemm fl-aħħar kważi spiċċaw speċjal kollox. U m'għandix dubju li dan impatta fuq in-nies li jiġu lejdak. Jiġifieri dak li qed tagħmlu tħoss li qed jindirizza din il-ġewwa. Issa żigu Xejk il-kunċett ta' xogħol professjonali għat-tfal u żgħażagħ. Ġifieri madan il-professjonali għandek artisti li speċifikament jaħdmu proġetti għat-tfal. Ġifieri daw xogħolhom huwa hekk. Dajlu għaddej 10 snin, ġifieri issa 10 sena tiegħu. Ġifieri hemmhekk hemm ġenerazzjoni sħiħa. Jekk nisser żball hemm nies li attendow għall-ewwel wieħed u issa qegħdin jipparteċipaw. Aħna llum il-ġurnata nqabba tat-turi, nqabba ta' artisti li daħlu fis-settur u rew interess. Għax ġew l-ewwel darba ma l-iskola tagħhom, jiġifieri m'hemmx dubju li dawn l-attivitajiet u l-importanza li aħna naqdu anke fuq livell edukattiv, jiġifieri fil-kurrikulum li jkun hemm preżenza tal-art u l-kreattività hija essenzjali biex mhux biss is-settur, jiena nemmen jiġifieri u anke studji juru li il-ħajja tkun ħafna ħjar kien hemm il-kreattività u l-arti fiha. Daniel, jekk hawn xi ħadd bħalissa tisegwina forsi għandu xi nepotijiet jew tfal, żgħar kif jistgħu jaċċessaw aktar informazzjoni dwar żigu Xejk? Iva, ovvjament jistgħu jitlu fuq is-sit elettroniku tagħna kreattività.org, ovvjament hemm is-siti soċjali jekk jitlu Spazju Kreattiv jew jiktbu żigu Xejk ħajsibu wkoll u hemmhekk isibu l-informazzjoni kollha li għandhom bżonn. Jekk isibu diffikultaj jistgħu wkoll iċemplu lna fuq 2300. Alright, 2300. Issa aktar tard li nagħmlu bħalma nagħmlu mal-mistinna l-oħra kif titla l-video online ninkludu dawn il-links li semmejtu anke telefon number. Għamilna referenza qasira ħafna lejn il-films. Hemm jekk nisser żball 190 film. Inkluż dal-programm, x'tip ta' film se nitkellmu dwar? Tajjeb li ngħidu li aħna fost l-affarijiet li għandna l-unika art house cinema fil-pajjiż. Xiġifieri art house. Ġifieri aħna nuru films li ġejjin mill-Ewropa li mhumiex mainstream, ġifieri aħna ma nurux il-blockbusters il-kbar, imma nuru films li għandhom nix. Huma films interessanti ħafna, ġifieri sbieħ ħafna nies li għall-ewwel darba ħassawhom da meta ġew jarawhom. Baw impressjonati għax joffru anka suġġetti u stejjer li mhux normali tarom fuq pjattaforma ta' film u aħna il-sinema tagħna huwa partikolari, ġifieri huwa żgħaj ħafna, kull ma jesa' mitruħ, għandna sistema ġifieri immersiva ħafna kif tiġi tara l-film u għandna firxa sħiħa, ġifieri għandna firxa ta' films kif qatt tajjeb 190 film minn pajjiżi differenti, ħafna minn dawn il-films rebħu awards kbar. U kollox fil-kwalità tal-films huwa b'saħħtu ħafna, imma mhux biss, jiġri parti minn dawk ukoll aħna nuru live streamings ta' performances ta' xogħlijiet minn Londra ta' teatru, jiġifieri nuru l-opera wkoll minn New York u anke nuru bale minn Russja. Jiġifieri apparti ovvjament il-films nuru wkoll din l-esperjenza ta' performances li jkunu ffilmjati għal minn qatt ma ġi jkunu ffilmjati b'mod professjonali ħafna ġvida, pereżempju l-opra jkollhom kru ta' 30 ruħ biex jiffilmjaw dan l-affarijiet u mbagħad juru wkoll kif saru, ġvida anke nies mhux intiżi fil-forma li jaraw il-behind the scenes, intervisti, ġviri hija esperjenza fiha anfisha.
Interessant, jina onestament qatt ma ġejt, però niġi żgur, żgur niġi għax interessani. Interessani ħafna l-suġġett, il-films u anke l-mod kif qed jiġu preżentati. Qabel ma titlaq, ma nistax ma nsaqsikx. Direttur artistiku, qed nitkellmu fuq il-kreattività, il-bogħod minn dan kollu, minn dak li għandna kien tkellimna dwaru. Kemm importanti li persuna jkun kreattiv fil-komunità. U qed insaqsilek għal skop matul meta konna qegħdin limitati ħafna bil-ħruġ tagħna barra, bdejna nnutaw nies illi kienu kreattivi mod ieħor, minn sempliċi żgħira ġifieri ma nafx. Rajna nies qasmu envelope minn persuna l-oħra bil-qasba, pereżempju. Fehmt għax ma rridux ikun hemm kuntatt tal-oħra ħarġu bil-qasba minn da. Tad-daħ forsi, però kreattiv, sistema kreattiva li evitat il-kuntatt bejn żewġ persuni u da. Kien hemm champion fl-opinjoni tiegħi l-Italja fejn kienu lockdown kompletament. Għallu l-om jek toħorġu, tistaw toħorġu bis bil-kelb u da, xabxik softoj ta' kelb, da għandi u ħareġ barri. Titbissem, pero fl-istess ħin solvow problema jew situazzjoni oħra. Il-kreattività fil-komunità, kemm importanti? Essenzjali ngħidlek, mhix importanti. Ġifieri, n-nies b'xi mod jew ieħor kulħadd huwa kreattiv kif it-tajt tajjeb in-neċessità u l-kriżi tas-sitwazzjoni toħroġ kreattività kbar fina u tajjeb li intu stimolu wkoll. Jiġifieri għalhekk inservu aħna min-naħa tagħna, imma mhux biss, jiġifieri nitgħallem ħafna affarijiet milli tkellem u nara kif tissemmi inti videos online da żmien ovvjament hemm kuntatt komunikazzjoni totali, jiġifieri iva l-kreattività hija essenzjali. U aħna l-ewwel wieħed li ngħid jien li nibqa' nitgħallem u nara dawn l-affarijiet. Ma tiqaf qatt titgħallem. Daniel Azzopardi, grazzi ħafna tal-għajna għatmana. Nawguralek lilek u l-kollegi tiegħek, ovvjament ġabeda, però nawguralek il-kumplament tal-istaġun teatrali tajjeb ukoll u anke suċċess fil-programm estensiv li preparajtu.